Robert Abela mhux jirnexxielu jbiddel l-immaġini ta' pajjiżna bħala stat mifni bil-korruzzjoni, hekk kif il-gvern kompla nieżel fl-indiċi tal-korruzzjoni maħruġ minn Transparency International. Ir-rapport li ġie ppubblikat il-ġimgħa li għaddiet jindika li pajjiżna għandu indiċi ta' 51 punt, dan wara li fl-2021 l-indiċi kien ta' 54 u allura dan ifisser li f'temp ta' sena pajjiżna tilef 3 punti. Preżentament Malta tinsab fl-istess post tal-Arabja Sawdija u l-Irwanda. Il-pajjiżi nataw klassifikazzjoni fuq skala ta' bejn 0 u 100, fejn 0 jindika li hemm ħafna korruzzjoni f'dak il-pajjiż, fil-waqt li 100 jindika li l-korruzzjoni qed tkun tassew miġġielda. Il-medja tal-indiċi fl-Unjoni Ewropea huwa 66 u allura dan juri biċċar li l-Gvern Malti jinsab taħt din il-medja hekk kif sena żdiedet il-korruzzjoni. Transparency International qalet illi l-korruzzjoni f'Malta żdiedet hekk kif ir-rakkomandazzjonijiet fl-inkjesta pubblika dwar l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia ma ġewx implementati fil-liġi. Fi kliem sempliċi, dan igiddeb l-impressjoni li ilu jipprova jagħti Robert Abela. Barra minn hekk hemm tħassib dwar il-libertà tal-midja kif ukoll il-ġlida kontra l-kriminalità organizzata. Ir-rapport jgħid li l-istat ta' impunità f'Malta qed ikompli jippersisti minħabba li għad m'hemmx kundanni f'każijiet li jitrattaw livell għoli ta' korruzzjoni. Fl-ewwel post ta' dan l-indiċi fil-ġlida kontra l-korruzzjoni hemm id-Danimarka li preżentament għandha indiċi ta' 90, wara hemm il-Finlandja b'87 u n-Norveġja b'84. Il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea li nataw indiċi aktar baxx minn ta' Malta huma biss 4: l-Ungerija, il-Kroazja, ir-Rumanija u l-Bulgarija.